Forse bil nafti t-ħsara kol, meta għadna għal muħafna nis fuq l-emozjoni, kemm importanti bordanti t-kun bl-emozjoni tijak, u għafna Id-dwejja dik l-emozjoni fiziologikament ħaddum ġo fik 6 sekondi. Aħna nipqaw morru l-għura fija, u nipqaw intaw mela għura ma l għad u jużal ħin biex jisma naqqa mużika. Jow jisma podcast bħalda. Tajab, u għemmin, il-ħin kolli għafas ma taqoddimu, il-ħorn għal-lavorja għal-ġawan li għu għem ċans li Imma għafna da biex ġera, li l-persona diġa għansjuza. u jisubħan metan dek bar mill mimli. u bat l-ewel għatra ħajfur. Meta li li għandu modi fħajtu kif i battaj l il-ħin kollu, il-trafik u għatra biss ġol Jiena kellera ġu naħdem fuq il-televizjoni u anka fil soċjali. Passjoni kbira l-fitness u dakkollu li jistajjina biex inħossuna tajbin mentalment u fizikament. Dakkollu li nitalem, nir nirriċerka u nistaqsi ser inkunet niddiskutih ma professjonisti u nisbe esperienzi li ser jatuna odda li nistaw n'użaw biex neħxu ħajitna blaħjar mod possibli. L mamna podcast tiħor is-sujġetu interessanti immens sanna missi dan il-li reġaġi wieħed mill-missi ninkolla ta' għamlu fil-fdak il-li tkelmu u kullħat għandu l fensija u kullħat intom il-li għetti batunna dak il-podcast ġobni iktar mill-liħor, izda propju ta' metju Bartolo fuq il-relazzjonijiet isu. Għan għalf ħafna emozjonijiet ma dawk il-li kienu għet jisimaw dan il-podcast. zallu ma na differenti. Għanna għanna il-Metju Bartolo, Konsiller u Psikoterapista li specializza fuq Relazzjonijiet u Sess. Fundatur ta' Willingness u jmeshi tim multidisciplinari li joffri -re servizzi relatati ma' Familja Saħħa u aktar. Illum serni t fuq... Emotional Regulation. Mela dan tejna t-kelmu naqra ġi fuq il-program li ħorti u mill-10 minuti li kell li t-kellimna kell li ħafni ktar x-nistazieħ li unis grazzi ħafna tal-li ġejt. Kif inti? Grazzi ħafna tal-essadina, jendi għan l-pjaġi. Ejja, jankajena, ħatħuċi li rġaj ġejt u ħan t fuq suġġetta tal-ment differenti fuq l-emozjoniet. Ikoll li nistar, qed mux ħat imma Emotional Regulation, essax me ta' in fit-teċfuqa din ila ħafna din it-terminu li jeżisti Terminu jina li jisur bdejt naqra u jaffaxxinani dal sena, pero jina jitkelmu fuq. Ġej mill-iskola tal-emotion intelligence. Emotion intelligence huwa li nalmu li zazahu anka ħna l-adulti iktar fuq l-emozjoni tagħna, li nkunu aware tal-emozjoni tagħna u anka li nifmu li aħna maħnix l-emozjoni tagħna. tana nibża li Forse bil nafti t-ħsara kol. meta għadna għal muħafna nis fuq l-emozjoni, kem importanti tkun t bl-emozjoni tijak, u għafna jem. Jina sebi importanti nkomplu dik il-konverzazzjoni, u najdu jisma l-emozjoni tajjeb tkun kun aware taħħa, ġviri mux għet fuq li t jew jom ma t l-emozjoni tijak, jew ta' nis madwarek, ma tħallix l-emozjoni tijak jiggwidaw kuma. Mela, meta najdu jiena inkun konġenajtara, per eżempju, l-lum di ġurnata mdejqa. Għalfej jiena mdejqa, rrit nifem għalfej jiena mdejqa. Mela, li inti jettaj ġurnata mdejqa, jiena diġan emmek għandina għaproblema. problema. Għax li għabdekna għadwejja, u dwejja ġi ħabba situazzjoni li diħla fija, jiena għandek podcast ma xaħat mandir Jew għandek meeting ma xaħat li mandir grazzja jkun li ġitek memoria anniversarju ta' xaħġa. Jista' jkun li ġara xaħġa fil-ħodu li għan li t ċertu emozjoni. Id-dwejja dik l-emozjoni fizjologikament ħaddum ġo fiq 6 sekondi. Aħna nipqaw morru l-ura fija u nipqaw intawluwa. Didiċ ħafna eżempju, meta xaħat taħassar u jgħajdlek, Ġana li fil-Valentine's għandi ġurnata mdejja. U għata Vera kol ġurnata mdejja. Għax pjanaxa. Da pjana li xarriħor, eżempju, ħaj kol ġurnata Meta fil-verita, Iva, għat un fil-ħodu, tara zewċ post ta' nies differenti, għajdu fil-Valentine's, għaj għabdu imma imman battisat kompli għaddi bħajtek. Allora importanti li l-emozjoni tkun għawer taħħa. Ma ninsewx l-emozjoni edha بيش تتريجر ريالنا ريسبونس ولكن mm -hmm. عم ديا امبورتانتي لجسمي تي اللي اسمها ابدا شهاجه هم مش مش طيبه بخلي الصف هايتك mm -hmm. ما نيش نهلو مدوية. اما نهدو ابخالا الارم ونا شهاجه هو هي كينا اتنبزا البيزا هي دا اموزيوني بشي نايت اسمها خاني جيلت خان احرابش خان mm -hmm. ومبات نعمل عمل حاجة مش نبقى جو صدى نبزا Ija, ija, yeah. vera din li bdejt naqra u bdejt najt, mela aħna il-muħtana automatikament, minna fejn għamlu per eżempju, kietna mill exercise automatikament il-muħħa jitfali il-negativ tot biex jiħuħsib u jipreserva l-ġisem. Yeah. Nah. Ija vera dik. Dey. Mela jinti jek un il-ġisem u l-muħħ xolom u għalli jipreserva u kizom u ksejf. Allura ħajibda l muħħ għat botta l-ekin nifse, kem ċans li tant l-ekin Il-kesħa, għahjer tibqaw nekka, nekka għat edha sejf zgur. U inti trit un bat moħok dik l-emozjoni u tajt le. Għaxa bħagġi jina naf li mhux ħammu ġiet ma tigri Imma ma maħamur namel u għafti exercise li huwa għall-ħjar tiegħi. Mela għan ibbotta l-ekin nifse, l-ekin biex nidġi dik l-emozjoni biex dej bħajti. Jekk inti ċedejta, iċ-ċans huwa لي لادا لما تكون اكثر قويه وكل ضربه تكون اكثر قويه دي دي نتكلموها في نفو اف ادكشن الريلابس واللابس اوكي ملاكينا اللو من الجوناتا كلي كريفينغ ادروغا وحتى لادا خفنا اكثر دي فيش هيدا لا ملاكينا لادا هنا ما اس فور تنايت البيرا خاتبال الجوناتا خلينا نرجع نبدا نوت من زيرو من 1 باش ما نجاش نيهم. أمك تاع جانسي لا هتكون أخفف. L-istess ħaġa fl-exercise, jek jina l-lum rieħ ma morċ il-ġim. L-għada xita, mbat il-xemx, u dejjem dik l-emozjoni jina mux li nista naħkima u għiktaħat għberi. Allora, mbat ma jiddependi mil-karatru, għalix il-mela jinti il-ħsibijiet negativi jiġu l natnej imma jinti t U jiena ma n-ġildilomx. Iġi ħafna minn kif jina nara l-emozjonijiet. Jistaj kolli jina f'karazzu li namla tal-vitma per eżempju. Iġi di kum bat differenza. U għanda xaqsamu koll anka minn i eżempju minn diżordnijiet tal-emozjoni. Iġi għahna nitkelmu fuq nis li huma mentalment fsaxhitom li l-ansjeta li fuq għaj ansjeta normali. Emmin li fil-moħi kollu chemical imbalance, kimika li il-ħin kollu jħos l-ansjeta. U emmek għandu bżonni fit-taċajnuna anka psikjatrika. باش يكون يستا يقول مدكينا باش يريغولا الكيميكا جموخ. الو يا سباتاتنا يدو ريجوليشن، الفين اتنخص البزون اللي نتكلموها في ندواره ونقول اكثر الفين. من هب الدنيا اللي اتنيشوف فيها من هب الكل حتى يسبار ايفا ايفا ام هي نحسبها عندها شاسم تتمطر وكل. طيب تاخذي تتكلم فوق وانت اللي ام ديفرانس بيكارتروي هو عندها شاسم كل ما ريزيليانس، ريزيليانس شيني. Shnamlu, nifisiet, listres talk, listres montanis, listres li jina winti t neħanna għanna tok x-namlu, jena il-biza taħkimni unċan u winti t-ħuzzaw x-nifsijiet u t it tamer tok, l istess tok l istess sammontanis, l-istess esperienza. ċans suwa li jisajkun li jem trauma, u forse jint kalmu fuq aktar fid tal iktar tart. Imma jisajkun u koll, u għanda xaq samħaf ma maħna rezilienti. Rezilienza minn fejn iġeja. Li forse meta jinkon zaħir, meta jina bżajt, ummi kienet tajdli, u mela tmur xejja kett tibza. U meta jiena ummi jett tajdli, sma jek inti jett tibza ta' miliġ dil-ħagġa, mux jett t-tini ċans inħos l emozzjoni u nibqaddej. Meta forsi jinti, meta mort tiddar u tisma għandi da l-assignment u jett nibza minnu. U għallu lek, jiva, muxa Dak il-ħin tu inti, u l-biza kibret, għamiltu, għans li għamiltu, indunajt li l-biza telet. إما لساي من شور تسار mm -hmm. ما أديك لي لك من تايتا زايرة هفنا لأن لفولي أنت تبزا لموتيوني تادي وتتمل شورتا وإنتي إكتر بصحتك من ديك لموتيوني إما أنا نهدو من الستند بوينت تالجنيتوري دي تكون مأيوزة على حب. شيكينا تفعلي النافة تدي أمور لسكولة تيجي بولد mm -hmm. ونقبا نسفورته ولي أمور ولي أمور ين to consideration il mental state tiegħu. Mija fil-mija. Mela jien l-eżempju tal-tifel ġibwid. Mela t-tifel tana qed jiġi dar jibki ma jċi ktar l-iskola. Għalija l-ewwel u li importanti hija biex nagħmlu emotion intelligence nifu nifhom li din nagħmlu, impoġġu bilqedam jew u nisimgħuh. Hemmhekk aħna din nagħmluh li l-emozzjoni tiegħu hija valida. Jgħiġi u jina t-lus ma mux issa xetni baddi l-email. Għammekket nuriħ li l-emozjoni t xbin, Id-dilja maħħajn ti, il-soċieta t li għahna għahna l-ġenituri t-jagħi, mux tikas l-emozjoni t U dikħat uħluq problemi għibar fil-relazjoni t-jagħi. Maħna għahna għuqqafna u smajniħ. Maħna d-dġaqet natuħ validation. Ta' jibqa l-emozjoni t Waqt li jt għahna għedinna l-muħanka jitkellem fuq l-emozjoni t Jekk qed jeżze snin u qed ngħidu isma qed jirrabjawk ta' tfal. Jekk qed jibki nista' ngħidu l-isma' qed ta' tfal, qed tħossok imweġġa. Mela qed jitallem dik l-emozzjoni li għandu ġo fih, hija qed jitgħallem itija isem. Allura jista' għadha pit għadha jikkomunika l-emozzjonijiet tiegħu. Min flok bil-imġiba tiegħu bil-klim tiegħu. Għax ħafna drabi xiġi anke managementu management u dal affarijiet. Lil-persuna qed tipprova tikkomunika l emozjoni tagħha. Mhux jirnexxielha Allura tikkomunika bġisima. Meta jekk aħna nagħmlu l tifel komunika l emozjoni tiegħu bil-kliem, ħanalmuh li f'relazzjoni jkun jista' jikkomunika b'mod iktar san. U mbagħad ħan nisimgħu din l-istorja. U nafu li qed imdejja u mill-iskola. Jina lija l-mistoqsija li jmissija inti x'għedt tagħmel. Li hija li naħseb ilhom il-ġurnata titħol fuq Facebook, tisman nisit kalmu bejnietom, ma tanċin saqsuwa. Jisu kullħat l-emozjonijiet il-ħzina, l-emozjonijiet il-negativi, li mumiex negativi, għax medna u ma warnings, imma jisu soċieta soċjetà tal-limna, ċertu emozjonijiet bħal rabja, dweja, dawk nibbuttaw minn nipruvaw naħarbu minnu. Allora meta ġi t tifel wahna d-nilu daw kesħin, Aħna dejjem din, it-tifel tagħna flok ownership, ta' dak li għaddej fħajtu, dejjem torta xaħtiħor. U din nismaw ħafna f'relazzjonijiet, nismaw ħafna fuq posta xoll, dejjem tort ta' xaħtiħor. Rari tismaw xaħtiħor, jina nqas temmek. Ma' dik għadin nal juhu responsabilta. Un il-mustoqsija li jmessija hija ta' għamil. Bix naraw u x-rizorsi għandu ġofiħ biex jġiri da. Ma' li differenti ħafna minn dak il-ġenitur, ħanċan per dar ħedda ħan iġlid l-ek iġlid tijak jiena. Għaxħal dak il-ħin għat insalvaw minn dik l-emozjoni. Li bħala ġenetur, l-ewel reazzjoni naturali hija jekk kemm emozjoni diffiċli, insalvaħ minna biex inti ma tbatix. Ninsew dak il-ħin li dat fħajtu ħajkollu ħafna iktar emozjoni bħal daw, u forse emozjoni ħafna iqbar, u bħal s opportunita li iningħall-muħ jiddilja ma dik l-emozjoni għala morru niġru nsalvawħ u nħorġuħ minna. Imma li din najdu l-u għemmek u għinti minti xkapaxi, xanħuħ si bajindi. Mela meta dalle ġamar li skola daruħ fil-vanja u fil-break, whatever, iktar ħarħossu li mux kapaxi. Għaxu mux għat jinduna li jistajħaris fiħi n-nifsu. Iġib il-konfidenza li għandu bżon biex iġri darura. Iġi dija, kas, klassiku ta' mux li ta' kif inti t mal ma l-emozjoniet opportunita biex narmu t-faltana kif għadda piet-għada ma kollegi, ma ħbib, ma t ta, بي, ta ليهجي, حبيب, متفل, tachom, ma partners tagħhom? Tajjeb, ħafna, Issa għandi, jenajdu xenarju. Għina u inti għaddejjien u għet ġelat. U jieġi xaħat u juqqanna l-ġelat. inti, tajt, naqra t-lifti l-wijien taqbizli u naqbat u n Meta ġara hekk kif ser li jiena għandi xi ħaġa moħħbija u nifhem x'għandi għax mhix normali li jien naqbad nagħti pereżempju jew jien naf naqbad. Mela nibdew b'dak il-ġelat x lilek u sewa lili. Ġifieri jista' jkun li inti dak ilek iġġemma li ħxar. Tajjeb li jiena nħobb inkun nibdew bis-sempliċità. Jista' jkun li ġenwinament dak il-ġelat għalik kif isser ħafna iktar mill-għalija. غينا هم نشريها هو اللي انت تتجم شاريها لك الجيلات من اللور ايفا خاطر الجيلات كثار وفورسي خيرو كاتن بيكا اللي تريد يشري لك جيلاتيها واتمرون بيكبار متالي كفير في الساحه فلك الجيلات وقت اللي يدلك كل اجابات تامل دي بريزمبل ما فشي ريالتاتي هاك والبوت ياك شنو في دا ليزامبل تاع الجيلات يسا يكون يقول لي انت خايتك ولا تالا ويسا يكون اللي كان لك منك U dejjem kien u għaddablek li l-art. Mel inti dik li forsi għaw minn la trauma, dik li forsi għu esperienza ta' t-fulija tijak, dar raġel li u il-ġilat ma l-art, ħarġlek emozjonijiet u ħafna weġġat mux biss tal-lu għalek il-ġilat issa, ma ta' kem il-darba xuk u il-ġilat jew uħtok, u ta' verikbar minnek u il-ġilat intu t-ikber, jew xitib ta' jkaliħor. Mela jiena qed nara kull ngħid il-listrin waqala ġelad Minti ġew fik. Mhux ċifer wieħed waqalek il-ġelad. Xutek, sħabek tal-iskola u dal ġuvni waqgħulek kull ġilat ta' ħajtek. Mela reazzjoni tiegħek hija għal dawk in-nies kollha. U għalhekk tidher bħala overreaction għax min jaraħħa minn barra jgħid mhux normali din reazzjoni

un bat l ewwel atra xajfur. Meta li li għandu modi fħajtu kif batta il barmil li kollu, il-trafik huwa għatra bis ġol barmin. Allura, emotion regulation tirrela taħafna ma trauma u kol. Iġi ta' differenza kollha jek inti għaddejt minn trauma u ma trattajtiex. Iva. U trauma ja mux ġġara imma inti kif esperienza dak li ġara dan il-podcast ma kienx ikun possibbli mingħajr Love GI. Hobs Love GI, l-aktar hobza bnina fi gżiritna, isiba biss fil-ħwienet tal-Maple. Team Sport, il-post fejn isib l brand sportivi bħal Diadora u Under Armour u l ditti ta' żraben su u hoka f-fos toħrajn, isibuħom li u birkirkara. kara. prodotti mammolin bi proteina bizzejed biex ti-komplementa d-dieta tijak ta' koljum u li ser jajnuk fi training li tamil biex teħx ħajja aktar b Gulon, gallettini bla tzokkor b'toma bnina. b'nina. Natru, ħalib plant-based b naturali biss minna jtzokkor mizjud. Fjor di vita, għal varjeta gbira ta' ġobnijiet. Marisa, kuna din fil-karotza flimkien na winti? u xbatna. Tajjeb? U l-istess xabta l-istess kollox. Jiena jisajkun jkun ħriċ minna t-farfart forsi rabjajt naqra u bat ġawalija u soqt jiena rġajt u jisoqt maġara u inti jisajkun jkun t-tħol u panika t-teks u ma t-iċi t-laf karot sajktar. ċini differenza? Nġu morura trobbija, nisa nġu morura għal-rezilienza, tajjeb? U għal, xkina għaddejmi moħħu dak il-ħin u l-karatru jgħamil differenza u koll, ma l-ħanke s-sulom bieċa bieċa. Il-karatru jistaj, koll li n-tipers, kollok kollox għandir kontrol. Ma l-għura li jinti ġraċċa li ħadit il-kontrol, jindu najt li l-ħajja mux kif Inti jistaj kun fil-li għandek karru t-sat nadda fa' kif t inti, u tasal minn postal post kif t-ixti inti, da' għahda, inti ma' għandek mux tortija, kont fuq l-stop sign, Raġel ieħor persuna oħra ddaħleġo ġo fik kissitlek il-karza li tħobb, fottitlek il-ġurnata u ħaditlek il-kontroll ta' ħajtek. U nis li jħobbu l-kontroll hemm ċans li għaddu minn PTSD jew inkella trauma. Jista' jkun ukoll li jiena naf li xi id-dar, il-familja tiegħi ħaj jieħdu ħsiebi, ħajnuri bella kafe, ħaj kalmawni, u ħajinuni sefun il-karozza tagħhom. Jista' jkun li inti tikber dejjem indu li titfendi għar rasek. dak il-ħin ħat iktar ma ndekx rizorsi ma biex ċġielet di l-esperienza li jaddija minna, di s li jaddija minna. Allora, naħseb, ma nafx jien dejjem najt il-ħajja dejjem kienet diffiċli, iżda l-lum jien dejjem nżon frasi l-lum esposti għal ħafna stimuli differenti. Inut li najdu, social media għattam il-ħafna. Kombinazzjoni dal-weekend, Tal-weekend si firna nsomma t-lettim u egg b'dejt night. Għaj, tafx i night is social media li ħata għabet fuq social media xin nirrelata ħafna mal emozjonijiet tħana. Metten inti tkun mal u l-ħin kollu tara social media taħdem t-mur id-dar tor u t U inti, aħna n news bis ġara terremotem, maċedentem. I-sektina l-ġobabil li kollu xu għazin dil-ġimu Barcelona Barcellona xej, ċuċaċa t ġirkonna fit għiġir konna fitri, kienem maratona, kienem misfin, kienem għafna attivitajiet. U xlif nis sew, sa jista jkun killer killers bejnietom imma familji, nis jamlu l-proċessjonijiet u għe. Ibdejt nejt, bdejt ndur fitur. U bdejt nejt tarra għak jgħamlu sew fil-dinja, jent għabel ma s-sefer. kulħat jgħad l-eklessuruħa, kħaxem u per eżempju, għallu on the defensive. Meta morne mumba dejni tara kem ma u kull toroq beda iġi l u u dejni tara kem aħna. Nal u l-inna f-periklu. Issa, li ritnajt leku, iġi daw l-istimju li li għetni jihdu aħna minn TikTok, minn dak kollu. l emotional regulation taħna għeti biddila minn kif konna jinnaf l-emozjoni jittara. Ma kinti jgħat fuq ħajt indera u zirħin kollu. Li xaħġa li għaddim minn trauma ħajkun fuq ħajt indera użel ħin kolli, inti jemmek mort, u rajt il-kullħat, relax għat juhu pjeċir. Jek xaħat darba ġirrej pjat, ġo maratona, kull mirra jemmek, jħale sleħ bħala daw bħalissa ta' par se kontenti ma ħarsu Dak kif ħares għar dak miexu warajja. Għadu għal-istess esperienza li jħeċtinti, li għalik kien pjaċevoli, għal persuna oħra, t-sataħi l-istess nis imma t-esperienzom bħala killers, bħala rapis, bħala nis li ħajanu l-axsara. U mlux kontet nara esperiment interesanti ħafna li abdu grupp ta' nis u għallu aħna ħanamlu esperiment bikom li ħatmurru għal dil intervista ta' jeb, make-up li nisfru għraw uċkom, għax testjaw li dil-persuna, meta t l-intervista, edha t-ġudikat mod ħabba kif t-der. Allora maġina daw l min minn nis, għabdu mejka parti stajba, għamlu l min minn farret, minn ċar u l dal-affarijiet. U ma' l-intervju, wahda wahda, wieħed wieħed tal-irtokke reġa ja għallu ja, mismis maħan mis, irranġalkom ja, na' għamalajr. U neħħilom id-difetti. Ġvidi, minn ta' parzi kellu farret, u rafi rritrat, u figurat, u u diħel Daħala l-intervju, għamel l-intervista, xin ħarjax minnem, ġibduħ ġo kamra għal-għulu kif kienet l-esperienza tijak. U kważi kolla, bdew dow rajt rajtu ħarjax li jid-farret, rajtu ħarjax li l difett il-mod kif kellimni mux bħalma jintervista għun soltu dik il-mistoqsija saqsiji li biex jaqbadni apposta għax muħax grazzja miħaj. Meta fil-verita da, meta leġaw -ja rewa muċċon fil-mera, ma kellom id difetti li ħazbu U kultant nibza li jtijġri għek, kultant meta jena id-dar. Qabel l-internet, kont nisma biqti l wieħed li sar f'Malta. F'terremot li sar li ktar li ktar s-għallija. Illum il-ġurnata nisma f'kull terremot li sar f'kull pajis. It-tfal tagħna qed jgħixu l-gwerra tal-Ukraina bħal kieku ġo ġofija. Għax qed jisimgħu l-nies jirrakkuntaw, qed jaraw in-nies taħt it-tifrik għetti raw dawk it-tfal ħirġin unwerrin kollom trab. Allora, edin, għabbar ħna n-nimar soċiali, n-empatizzaw ma dak il-filmati. U naddu mill-istess emozjoniet kiku edin emmaħom. Allora, kiet insibu għaktar diffiċli biex nirregola u l-emozjoniet tana? Allora, mbaħt, kull persuna madwarna naraw għazina. L-istess ħaġa jek nisimaw li raġel għamel xsar l-maratijaw, mara l-bita l-raġel taħħa. U nibdaw nismaw għata spis. نبدا من بعد ندخلوا في رلاسيوني يو مع حبيب بليد اللي كلها كل هاد تيتفوتيك ما تاين لي مو جبعين نقبل معاك كي نحسب لي خفنا من الناس ديك الماراثون في مالطا كل يمكن <applause> دي... وما نيش جنويني اليوم ما ورا داك ما حنا ورا <applause> ني دي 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 ني ام احنا ما نيش سبوستي انا سبوستي الحزن ما نيش سبوستي الكما وفريز بس دا كنت Ġewar Barcellona biz, Ġewar erba toroq jien, aħseb wara xaħu iktar fid dinja Jek ti permetti ma d madal l-mstess, laħal mistoqsija, nix li nsemmi ktib, għax nħobna, jismu factfulness. Factfulness huwa ktib, fej, dan il raġel jagħmel 10 points għaliex id-dinja sejra l ħijar mux għallar kifet naħzbu għahna. U da għamil studio fuq il- fuq per eżempju jenna, fuq il-rapes, fuq il-faqar, fuq il- fuq kollox, fuq liktar affarijiet saljenti ta' dinja biex juri li għal-kem maħna naħsbu li sejrin għallar, hemm ħafna improvement, jem maħna ma nafx l fej interess tal-medja li tajdinna li sejrin għallar, jem minnuna naqqa pozittif, nissuġġeri li għaraħda U biex naqbis fi tal-medja u koll, muħna u għagġerijat li jiftakar il-periklu. Għaxaħna biex nibqaw ħajjien biex nsalvaw li nanfusna, jridu niftakru, fejjem li l-jum mistoħbi. Mux fejjem xe l-jum mistoħbi. Allura dejjem moħna jgħatem biex jfittex il-periklu. Moħna jgħadġoġi simna biex i kun Biex dejjem jara fejem il-periklu. Il-problema hija li dom il-ġurnata fil-but għanna l-mobile li l-ħin kollu fejem il-periklu. U moħna ma jgħafxie il differenza bej mara l-inqatlet l-Amerika u raġa l-inqatlet maġembi ma jafx jamna dik il-differenza. Allura l-ansjeta ħajħossa xorta, u għalek kaħna iktar importanti minn qatqabel bel, nitalmu nifmu li l-emozjoni miħiex aħna, aħna maħnix l-emozjoni jittana. U kull darba li aħna xanaddu minn ġo emozjoni, għet inkabru il-konfidenza fina nfusna. Allura xiridu namlu? Ejja najdu għandi problema ta' rabbi, għandi problema ta' biza, għandi problema li metta xaħat jajċaħġa, jien nikollu iċċu per Jow nishti li man kunx daqsek, għax da kullo santuġi, għajna iddu l-veritan. naħseb sepp liħin kollu għan b'daw l-ħafna affarijiet farijiet għat nżidu ħafni ktar għal-ansjeta. Għajna ftit fuq l fiziku, għax siħmi ħafna Għajna iddu li l-ekħala eżempju. Tajjeb, inti l-lumġanta t-trenija u n-nisa ħarsu l bħala roll għol model ta' training. ħal-esslu għal-eħla għal-darba l-mort il-ġim. Sibta diffiċli. Sibta diffiċli. Beda, juġak ximkien. Sibtom diffiċli l-egżersajz li tawk. Iva. Imma ġamma l-ħassajt l-ewel, ah. Waqaftu għat liħi, jien di mux ħagġa għamela. Kek l-lum, għajt li s-sess U minni semmi l-ek il-ġim, minni semmi l-ek li t-għamel u l-maraton li t-għamel inti, inti għat dawk wisq il-bot. Imminti xamilt, għaddejt minna, Kelle għaxħati s għak li jinnemmen li s-sapport netwik hija importanti immens u kull darba mill-li nosservajna li ta'mel inti dejjem t-puxa il-nifsek għal iktar. U emmek għandek konfidenza fik il-nifsek għax li ġismek kapaxi. lek għaxar s-sini ilu li għatamel li għamil dal-axħar. Ma konx temmina, vera? Pero, xabba li dijem i-puxajt imbuttajt li jakin nifsek, li tagħmel f-fajt li u matal bliħ. U li s-sħagġa bl-emozjoni, jekk it-tfall ta' ma' l-ewel biza xan li ta' miliex, jew ma' nanfusna ma' li nibza u ftit nejdu ma' namlu il-biza ħat ikber u ħat irbaħ Aħna rridu nħossu xorta tal l-emozjoni, jemma xorta namlu li għanna namlu. Prosit, unnek nolli ġgħawa u nkunu konxi. U xaħġa li xtaqt nistaqsik, meta nisma emotion regulation, jinn nisma u koll ħafna anger management. U tipo u ġliet u ħna maħna l-ġenituri d-duna eżempju ta' jepu koll. Nut li najt li t-fall ma jirrabja u xekjina nirrabja u koll. Issa, l-anger management jina d-duna problema b'dik il-kelma. Għax ma namlux happiness management, ma namlux sadness management, imma anger management namluwa. U fej. għax l-emozjoni ta' fin finnista madwarna, il Allura nipruvaw insiktu li minnu rrabjat. Meta fil-verita, ir rabja hija emozjoni bħal emozjoniet kollha l-oħra. L-imġiba relatata ma' rabja hija l-problema. Xvija kiena ġejta unija kuf forsi kelli esperienza ħazina dal rrabjat, ma' fija xie ħazina li najd li vera rrabjat u forsi nitkellemna għabir rawa bħal-i, għax dikija l-emozjoniet unħos bħal-issa. mal mejda jek il-mikrofon, jek kem problema kbira. Ma' mhux ir rabja l-problema,

ma xaħat tindejja, ma xaħat jibki, mill l u ma l rabjat Allura, ma nħuħdu iġġaq segbi gbire kietna l-għu xaħat il-rabjat. Eżat, taċi rabja emozjoni. Ija, rabja emozjoni, issa, jekk xan ġenajat fitċek, jek xan eddek, jek sabbat, fiziku fil-rabja tijaj, emmek problema. Allura, responsabilta goes both ways. Kem minna ħatijak biex inti t-dilja U kemm minna ħatijaj biex jina niprofa nifem għalfejn inti maħruq. Xfi jitnej li ħahna id-dun u l-emozjoni t-għana. Tijak u tijaj tal-rabja. Jgħan jitni li ġejtawnek unnek il-rabja tal-xaħat tiħol ma tkunx taqsmu għandkom, ma forsi njuħna għan barra, nikkalma ftit, għana għajneja, un bat nitħol għawġew. Xman diċa l per rabja mi ġew, pero jista jkun li kultan tiġri. U tiregola b'dak il-mod, billi jinti tkun e taħħa. U s-sip ways kif t-kopja maħħa jistajkum bi-breathing, jista' mishja, jistajkum b-farijiet il-li tħo. Unajduwa, speċjalment fil-relazzjoni, jitanka ma t-faltana, xandek bżon bħalissa. Meta t-tifla t t-tibki, jekkina għandib bżon min jannaq li meta jgħam ma jfessiex it tifla t-jaj għandib bżon min jannaq, jistajkun li għandha bżon l-spazju fiziku. Ma' għan nitalmun saqsu l-xurxin, etna l-akim bżon min bħalissa. اللي تسمعني بس خلينا واحدة سنجين كالماكين عنا انا واحدة هو ما كنت تعلمو نفمو الاموزيوني تاهنا نفمو كيف نسبرموها ونكون واسعتي فيش عنا بزون اخ شي جميل تينك يو فيرا انترسانتي و فيرا نو بيهجي اللي اسبلورينا دان السجيت اللي يوم افريه اللي نتقاو معهم كل يوم إما لي تتكون تكون eweri iktar taħħom, isek inti ind, tkun ewer u forsi t-dilja maħob mota Kemm Kem matbatix inti u ma jibasuġ dawk ta' madwar Grazzi, Metti. Grazzi, Minn qalbi, grazzi ħafna, grazzi li l-kom tal-segwejtu podcasti, għorna d-dajem najdu l dan il-podcast staw samlu xer u t fil-social media channel stana, Spotify, YouTube, Apple Podcast, fuq l-Instagram u Facebook page fejsibu il-links. Grazzi ħafna u niltaw taw podcasti għort. Thank you